Fil-baġġi tas-sena d-dieħla, il-Gvern kompla jikkonferma kemm m'għandux għall-qalbu l-Kunsilli Lokali, tantu hekk li kompla jnaqqas il-fondi allokati għalihom, tnaqqis globali li ammonta għal 2.2 miljun euro. Iżda segretarju parlamentari responsabbli mill-Kunsilli Lokali Elisin Zerafa Ċivelli tinsab kuntenta bil-baġit għaliex il-flus diretti żdiedu bi ftit. L-allokazzjoni diretta għal kunsilli lokali mhux se tkun qed tonqos, anzi se tkun qed tiżdied b'9 miljun euro. Tonqos b'2.2 miljun l-eżatt? Le, se jkunu qed jiżdiedu l-allokazzjoni lil kunsilli lokali se jkunu qegħdin jirċievu se tkun qiegħda tiżdied. Jkun hemm tnaqqis ta' 2 miljun euro mill-programm u inizjattivi, eżempju, kif twieġeb fuq di? Se jkunu qegħdin jiżdiedu l-kunsilli lokali se jkollhom bejnietom 9 miljun aktar. Fil-fatt huwa veru l-allokazzjoni żdiedet b'9 miljun fuq il-Kunsill Lokali ta' Malta u allura żieda miżera ta' ftit aktar minn 7,000 kull kunsill. Iżda apparti dawn il-flus diretti mill-bqija kien hemm biss tnaqqis, tant is-segretarju parlamentari spiċċat tammetti li f'ċertu inizjattivi u programmi il-fondi verament naqsu. Qed tirreferi għall-iskema tal-persuni b'diżabilità li din is-sena għandna laħqet in-numru laħqet l-40 ħaddiem ta' persuni b'diżabilità fil-kunsilli lokali. Xtaqna li aktar kunsilli lokali ħadmu aktar nies persuni b'diżabilità ma ġiex użat dak il-fond kollu allura se jkunu qed jintużaw fuq skemi oħra. Fil-baġġit allokata s-sena d-dieħla għal dan is-settur kien hemm tnaqqis ta' 2 miljun euro mill-programmi u inizjattivi. Apparti dan il-Community Scheme Works naqsu b'aktar minn nofs minn 300,000 euro għal 120,000 euro minn nefqa rikorrenti tonqos ukoll b'1.2 miljun euro. Fil-Community Inclusive Employment Scheme kien hemm tnaqqis bin-nofs mis-sena li għaddiet minn 300,000 euro għal 150,000 euro. Il-fondi allokati għal inizjattivi speċjali naqsu wkoll b'1,000,000 euro. Il-fondi allokati għal proġetti kapitali tnaqsu b'700,000 euro oħra, tnaqqis ta' 42% tal-fondi. Bit-total fin-nefqa kapitali jkun hemm tnaqqis b'terz tal-allokazzjoni minn 3 miljun euro għal 2 miljun euro.